Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie, Wenz. X'għandna kien? Tal-għajt l-istadina tiegħi. Mela. Tgħidilhom daqsxejn dwarek. Dwar Għal ma jafekx. Għal ma jafnix. Mela, jiena dal-aħħar ħriġna film mostri li prattikalment huwa fuq mostri Maltin illi inni żmien biex xi ħaġa noħorġu xi ħaġa għax tant hemm mostri Maltin illi ħafna nies ma jafux bihom. Werewolves, vampires, kulħadd jaf bihom. Imma mostri Maltin ħadd. Allura jisnispeċi għadna ntajna xabani, specialment ħabib tiegħi Mikil Galja, illi ridna noħorġu xi ħaġa vera. Oriġinali, ngħidu hekk, u xi ħaġa illi hija wirt Malti. Parti mill-kultura. Parti mill-kultura, mill-folklore, xi ħaġa li isma'. Dan kulħadd jinqata dan let's face it, dawn l-affarijiet li tmur ħanieħu minn l-inqas bniedem żagħżugħ ħansemmi ibni. Immur fuq ngħidlu l-bellija u hekk taf x'in il-bellija x'il-losti. Qed tifhem. Allura jgħidlek enti dawn l-affarijiet qed jinqataw. U din hija kultura propja Maltija. Believe it or not, avolja forsi xi naqra tal-biżajja hekk imma dawn l-affarijiet li isma' n-nies kienu jgħixu bihom. Dan bħalma lajn jew avolja llum għadhom jemnu b'lajn imma essaċ dak iż-żmien. Kont nixi xi eskor dak iż-żmien jew xi kap li ma tisipperun tal-idiota l-ostja tal-runa ma. Jew xi Madonna hekk. Jien niftakar meta xtrajt il-karozza ommi tatni żebbuġa mhux binnek għada ngħidlek il-verità kollha għadha fil-karozza x'naħseb inżejta tfajta xi mandra. L-affarijiet. Imma veru, dak kienu affarijiet li veru jemnu bihom. Ma nsemmu xejn kont għamil żmien man nannu. Jaqbad u jagħmel x'ismu qrejjem mal-bieb. Mhux binnek ta' stjajlek għax dawn dawn jisħtuna. Għadha sallu ta' mhux binnek. Ma tgħidx xi ħaġa li jisma' għadda żmien tagħha hemm ħafna affarijiet li għaddew iż-żmien tagħhom u libna modern. Ma believe it or not, aħna li aħna moderni, xorta għadna nemlu blajn, jew bis-saħta, jew isma' alla kemm tiġani dari, għalfejn tiġi xi ħadd siħetni, xi ħadd siħetek l-ostja, ma mhux tgħid isma' għamel xi kwarta fix-xemx, u badħal taħt fan, le xi ħadd saħtek, allura imma dawn prattikalment huma affarijiet li x'isma' u l-mostri l-istess. Il-mostri dak it-tip li isma' ma nsemmu xejn. Ħanieħu każ fuq ħalli ma nsemmi l-ħadd. Jien kelli n-nanna tal-ostra kienet tħobbni iktar minn ma nafxiex, però kif nersaq li l-bir għejt li jew ħadd ibatni nieħdu. Jew isma' hemm il-bellija ħad itla' għalih. Għalik. Għatejt isma' il-bellija xillos, dika serpos, ħad itla' li taħt fek, ħad ispiċċa taħt l-ilma u diklok da xit. Għattefem. U bata ma d-doffi jiena, isma' ma nsemmu xejn, kelli 5 snin, 6 snin, 7, għal-madu fikon bul il-dem.
tgħid l-ostra, u kull darba ħares l-ħerża tal-bir tgħid l-ostra tiela da ħannar iwa tant kien profonda l-biċċa xogħol. Li anke tgħid tisma' xi ħaġa l-ostra l-bellija tiċċala u taħraq l-ġewwa, qed tifhem. Dak kienu. Issa barrek il-bellija jien semmejt l-iktar waħda eżempju l-babaw jew il-gawgaw jew il-babaw poltergeist. Hija huwa poltergeist. Għaw ħafna min jaħseb illi jisma' l-babaw dan Casper u x'nafien qed tifhem. Imma huwa xi ħaġa li ċaqla l-affarijiet huwa dak kien jgħidu. Dak skont il-folklor, għax dan xi ħaġa folklor. Tal-inti titħoġġa post ġdid jew da. Jekk il-babaw jieħu grazzja miegħek, sewwa, jaqbad u jgħidlek isma' inti l-għada ħatqum jew pitada u ssib għandma borża flus. Bħal ħares. Eżatt. Allora inti tgħid ostra mela għandna l-babaw. Il-babaw ħa grazzja miegħek. Jekk ma jieħux grazzja miegħek, għandek il-problemi. Qed tifhem? Jiena naħseb iktar problemi kelli minna. Il-riċerka li għamilt jiena jisom meta jagħmlu pereżempju kollox il-ħares. M'hemmx klassifikazzjoni li dak il-ħares. Fimt pereżempju jew poltergeist jew hekk. Allora pereżempju jassoċjaw il-poltergeist u l-ħares l-istess ħaġa. Ma fil-fatt mhux. Fil-fatt mhuwiex. Eżempju, bħal gawgaw, mela mbirkal dak iż-żmien għax inti tqis dak iż-żmien ma kien hemmx dak iż-żmien meta ngħid dak iż-żmien kważi mis-60s ta' mhux xi ħaġa li tgħid. Imma eżempju xi 60s kienu għandhom jaraw il-gawgaw. Le, mela. Anka 60s, 70s kienet għada naqra xi ħaġa. U għarrajt imbagħad bit-teknoloġija u internet u x'nafiem tibda titgħallem ċertu affarijiet. Imma eżempju ma nsemmu xejn. Il-gawgaw. Jekk inti twilet lejlet il-miliet li suppost huwa xi ħaġa tal-ġen. Tal-ġen, eżatt. Sewa, jgħidu l-ostra nispera mhux għandna gawgaw qed tifhem jagħmlu dan, kienu jagħmlu tipo charms u hekk qed tifhem biex għamel element pagan. Eżatt. Għax aħna konna nsara f'nafjien ma nafux fija. Qed tifhem xi ħaġa li tgħid tisma'. L-ar ħaġa, għax twilef, għax ma twilef fil-miliet ħajkun bħal beġġas u bambin u xnafien, tifhem. Imma, at the end of the day, huwa superstizzjonijiet. Bħal il-qattus iswed, bħal ma ħafna u jgħidu l-għak ismaħ, qattus iswed il-lustra. U s-sallum għadhom, nafkazijiet li sallum għadhom jibżaw ma qattus iswed, eżempju. Jaw l-isbaħ waħda li smajt tiftaħ ximbrella ġewwa għax ikollok il-bad luck. Il-lustra kieku kemm għandi bad luck. Kelli kapri kien jagħmel ilma minn kullhom kien stajt nuża umbrella dak iż-żmien ġofi. Imma kulħadd anke pereżempju jkollok karozza ħadra bad luck. Estra, vera, le. Allora, insomma, speċċajna nagħmlu għadna hija nagħmlu xi ħaġa fuq xi ħaġa kultura pura. L-skript min kiteba? L-skript kitibta jien, però ma nistax nieħu l-krittu kollu jien, għax l-istejjer huma ta' ċertu wieħed Mikil Galja. Dan Mikil Galja jisospeċi jagħmel riċerka, kif konna qed nagħmlu jiena u. Dan għamilna ħafna riċerka u x'nafien u titneħħi min qed jikdeb, għax dan dorna ħafna anzjani u x'nafien. U l-anzjani tal-ostra, u meta ikunu ħajja għal-alla, ġuvieri. Whisky, ma tafx inti tiegħu pjaġi u jibdew jisemulek affarijiet għax dak. Allora inti trid tagħmel naqra editing, qed tifhem tgħid tisma' dan alright, dan ma jafx jgħid. Però meta tintaqma' ħafna eżempju anzjan li jgħidu l-istess ħaġa. Bħalma nagħmel jiena. Allora tgħid ostja, okej. Hemm xi ħaġa fija. ċertu affarijiet oħra, eżempju ġej minn folklor ta' il-ġinn. Ġej xi mill-Middle East illi dan hawn xi ħaġa printed, tifhem li l-ġinn jemnu biex xi ħaġa mill-Koran, xi ħaġa tifhem. Minn qabel il-Koran. Minn qabel il-Koran. Allora xi ħaġa letteralment qiegħda fact. Inti tibda tgħid, all right, hemm xi ħaġa li jom dawn l-affarijiet qed tifhem. Mhux kemm bħal bellija biex ibeżżaw biss,
hemm superstizzjoni. Issa, superstizzjoni tgħid isma' allura jemnu bihom, iva, għala. Għax bħalma kienu jemnu falla u f'nafien, iridu xi ħaġa l-kontra, black and white. Sewa? Mela, inti għandek xi ħaġa white li jolla dan qed tifhem. L-affarijiet il-knisja dan. Imma. Ġieli semmewlek xi figuri żgħar 3 pidjoli? Ija, kemm il-darba. Eżempju l-affrit huwa 3 piedi żgħir. Sewwa, huwa tip ta' fil-fantasija, fil-kodba tal-fantasija u dan hemm il-goblins, qed tifhem. Dawn huma nies żgħar ħafna illi biex jieħdu l-power tagħhom jiklu tfal. Qed tifhem. Imma again kien hemm dak tal-xkora. Raġel tal-xkora, li tgħid isma' dak kien raġel tal-xkora għandi xi 5 stejjer jew 6 fuq. Imma ħafna nies ma jirrealizzawx li dawn jieħduhom for granted. Sewa, mela ħriġna xi ħaġa fuq werewolves, lustra, xi ħaġa fuq vampires, isma' ħriġna xi ħaġa fuq l-affrit u hekk. Okej, dan minnu. Dim, specialment n-nis tal-lum, il-żar, mux n-nis, il-żazax tal-lum, ma jirrealizzawx li din parti mill-kultura Maltija. U jasra t-tintilef. Għaqta li jużawa kull-jum. Ġieli rajt xi teżi tal-qaddisin u hekk, jew l-iskritturi oriġinali. Jien kont involut ma' ħafna teoloġisti, ħafna differenti. Ħafna. Ma nafx jekk taf l-istorja ta' Santa Teresa d'Avola. Eżatt. Daka mhux alien kien. Alien. Allora mhux jisu l-affarijiet l-istess. L-istess ħaġa. Jew nkella għandi każ eżempju ta' wieħed nafu qrib ħafna tiegħi li jgħidlek oġġett ta' 3 piedi elbu taraġ u naf mhux qed jikdib lex da m'għandux l-ebda interess. Il-biċċa xogħol hija din ħanejdlek. Għax ili nismagħha minn dok kont żgħir. Iva. U baqgħu dak iż-żmien kont naħseb biex jibilgħu f'sormobija. Fim, issa kbirt illum il-ġurnata, ġifieri li nafu 36 sena. U l-istess kliem għadu jgħid. Iva. Fimni. Mbagħad hemm ħanejlek ċertu affarijiet fejn tidħol il-moħħ tgħid li jostek ħadd tidħol hemm le, imma dan jien naqra ħafna affarijiet u x'naf jien da. Eżempju hemm min jgħidlek jiena rajt xi ħaġa from the corner of my eye. Sewa li hemm xi ħaġa għaddejja imma ndur kemm indur qatt ma rajtha. U ma skont right paper me illusion li eżempju xjentisti jgħidu li dak huwa projection ta' ċertu affarijiet. Dina il-ħaġa projection, ma nsemmu xejn. Eżempju xi ħadd imud l-om il-mara tila raġel u tant tkun tħobbu tkun dan ma tista' tagħmel xejn minnu illi il-projection tagħha li tibda taraħ. Tibda raħħaj. Bħal deja vu. Li ġieli ta' Northern Hemisphere u Southern Hemisphere li eżempju hemm paper li tgħid issa nekki vera imma dawn affarijiet li huma ma mhix ħafna klassifikazzjonijiet ta' deja vu. Iva. Pereżempju jien kelli deja vu u kif spjegajti li inti. Jisa tagħmel sens. Din kienet fuq Scientific America ta' fil-90s. Forsi xkonti qed ħara ma' importanti ta' affarijiet importanti tkun ħara. Xina dort, ġej dort, ekku ġej dort u ġej taret l-istess moviment. Dan skont Scientific America fil-90s, dan ħareġ dak hemm sistema ta' Northern Hemisphere, Southern Hemisphere tal-moħħ. Issa, once in a while, u ma jaħdmu simultaneously. Ġifieri inti jekk itnarak bħalissa qed jaħdmu t-tnejn li itnarak bħalissa. Imma once in a while illi jkun hemm microseconds ta' ngħidu microseconds ta' delay. Microseconds, mhux sekonda kien. Naħseb nanoseconds imma illi inti tgħid ara qed qajt ma sajan ostja da. Mbagħad inti tkun daw tgħid ara sajan, dan jiġru ħafna speċjalment tkun f'postijiet. Inti tmur sifirt, tmur tara post u tgħid isma' dal-post ġieli rajtu. Skont Scientific America jgħidu illi dak il-post kont rajtu dak il-ħin, imma nanoseconds wara raġa' rifletta dak il-post. Allura inti moħħok jgħid, isma' dan rajtu x'imkien. Fil-fatt ikunu qed jarawhom at the same time. Astja. Again, kemmu veru
Mhux 100%. Tifhem mhux 100%, din xi ħaġa li ma ħarġitux isma' is-sajtar ta' bir-rispett kollu li ma x'kellhom artikli vera tal-ostja. Imma dan Scientific America. Issa, again, temmini jew le? Up to you. Imma kemm il-darba ħanieħu minni, kemm il-darba ġrat li tgħid isma'. Tmorx imkien tgħid, ma jinġieli dan jew inkella ġi xi ħadd jgħidlek isma'. Inti m'għadekx kemm konaw. Dan hemm studju fuq. Jista' jkun anke fuq il-ħna. Fuq Il-ħna. Jista' jkun. Eżempju, jiena u Mirko nafu storja separata. Jien smajta man sors u Mirko samaħħa man sors ieħor. Li pereżempju kien hemm tnejn jaħdmu ġo ċina. Sewa. Wieħed insomma kienet jaħdem ġo ċina u mar fit-toilet, feta l-bib tat-toilet u għalaw xi ħadd u sama għalaw jien. U ħaseb li l-kollega tiegħu wara il-bib u kif dar. Ġifieri reġa' daħal ġo ċina u sab il-kollega tiegħu hemmhekk. Allu inti ma kontx ġo toilet. Għalek, this is something. Jista' jkun jista' jkun. Efimni il-moħħ tantu qawwi. Aħna skont statistika nużaw percentaġġ veru żgħar minn moħħna. Milux kien hawn film tgħid li ħad tidħol fil-film mhux ovvja. Lucy. Lucy għalija huwa fenomenu. Imma m'hemmx accuracy fuq. ċinu? M'hemmx accuracy. Le, m'hemmx accuracy. Imma ħafna affarijiet Lubasson meta għamlu dak studja ħafna l-affarijiet, jekk taqra eżempju l-making of jew da. Tan studja affarijiet fuq il-moħħ, tant huma illi all right, this is a science fiction show. Ma semmu xejn science fiction li kien għal ma doffi ma kemm il-sen ilu, llum sar fact. Imma again, huwa xi ħaġa li tant tagħmel studju fuq illi baża Lucy fuq meta kiteb l-script u meta kien hemm il-writers u dan, ħafna minnu jgħidu li huma fact, non-fact fuq riċerka. Mhux non-fact li huma bażi għax fatti għax hemm differenza meta tgħid fatti u riċerka. Aw ħafna minn jgħidlek isma' jien rajt hemm għandek fatti le għax smajt. Qed tifhem. Allura jidħlu ċertu affarijiet, imma Lucy huwa sempliċiment u rrid jgħid kemm ma nużawx il-moħħ, il-bniedem ma jużax il-moħħ. Dik tad-dolfin huwa accurate. Eżatt, huwa accurate ħafna. Issa, il-mostri l-istess. Il-mostri hawn ħafna min jien niggarantilek illi hawn ħafna anzjani illi jemnu li jeżistu l-mostri. Li jivverifikaw li raw il-mostri bitnejlek għamilna riċerka li jemnu totally li jisma inti għatrajt ġin iwa ta' għatrajt tork ta' taħt it-tarax mux l-istatwa tax. Infatti tan kienu jemnu fija li l-istatwa saret simbolu. Ma nsemmu xejn, ma fis-70s u hekk ma tistax tidħol ġadar. U ma jkollok U ma jkun hemm statwa ta' tork. Ta' flus. Alla, ngħidlek, qed tifhem. Dawn huma kollha affarijiet li qed nitilfuhom. U fil-verità t-torok ma kinux ikunu suwed. Dak għax kienu jużaw skjavi. Għani li titħax bil-għan. Jien terki xinħobbu. Ġil l-munikol, ejt il-verita. Ġil sakemet tistenna il-da. Sewa u tara television. Turkish TV. Ħlifħa inna bjondi u bajna blu, Eżatt, mhux veru. Essa jekk kien hemm xi taħlita tal-ostja ma nafx. Jiena kont rajt li kienu jużaw skjavi u hekk. Eżatt. Infatti din hija riċerka ta' ħafna mit-torok li parteċipaw fil-assedju kbir ma kienux torok, kienu skjavi. Għadak kien hemm livelli. Kien hemm livelli, eżempju, enti ġenissarju dak bil-for, imma ġenissarju huma nies illi qabdu t-torok. U it-trenjawhom. Iġifieri dan jekk qabdu xi ħadd minn dak iż-żmien kienet. Iġifieri mhux essax skjavi kienu jisom. Kienu elit. Impjegati. Eżatt. Allora kienu elit, dawn huma illi inti tibda tgħid isma' ġenissarju bil-forsi tkun jisotor imma biex ikun hemm elit beyond għax qabduh mill-lumija eżempju ma nsemmu xejn Polonja jew hekk dak iż-żmien l-Ottoman Empire kien all out. Mara.
Huwa wieħed mill-ikbar ta' Genghis Khan li għadħa id-dinja. Għattife, allora inti kulħadd aħna għandna moħħna. Ġifieri taħseb li ċertu stejjer u hekk ġew minn barra dak iż-żmien. Ġifieri il-folklor ta' barra mill-pajjiż tħallat mal-folklor ta' Malta. 3/4 minnu. 3/4 minnu. Aħna l-folklor Malti u forsi hawn ħafna folklor historians il ma jaqblux miegħi. Imma tant għandna taħlit. Aħna x'għandna tajjeb. Illi aħna għandna folklor u history tad-dinja kollha. Aħna dejjem konna okkupati, believe it or not. Allora Għadna okkupati, ma għagħuna għabaj. Imma il-bicċa xogħol hija li eżempju anka ma semmu xejn, tibda mill-Feniċi, dawn affarijiet illi ħadna l-kulturi tagħhom aħna. Jien eżempju ma nistax nifhem kif jgħidu li t-tempji ta' Malta huma xi 5,000 sena jew kemm qed jgħidu. Meta l-car tracks u l-mod u s-sistema ta' kif jibnu sibu t-Turkija u għamlu d-dating ta' 12,000 sena. Imma then again, dan huwa history. Meta history kulħadd jgħid isma' jekk jiena professur famuż u nikteb xi ħaġa, dak kitibha mela li jgħidu. Imma jekk eżempju il-Wenzja jew għal-Maddof Sajan kidbu xi ħaġa li u aħna maħniex daqshekk famużi u daw fiex il-losti jefmu. U inti tkun għamilt riċerka. Iktar minnhom. Dan bħal eżempju kienu għamlu fenomenu li Malta hija parti mill-Atlantis. Tifhem daqskemm kienu ġew divers, kienu ġew kulħadd u mbagħad sabu xi fażuna l-lossja veru da. B'fdaqqa waħda qalu isma' le ma jekk timxi naqra lawha skont l-affarijiet hija parti mill-Greċja. Again. San Marini. San Marini. Tifhem. Rajta dik. Allora, issa dan min għal li parti mill-Atlanti huwa awtur famuż, mela li qalu Vangelu. Issa dan jekk fettillu jgħid isma' semma Malta, mela kulħadd jemmen li Malta. Jiena taf x'insib affaxxinanti eżempju. Ħan iddivjaw naqra mill-film. Le, mhux xorta man. Kif qegħdin il-lajn il-piramidi tal-Eġittu, tal-Alġerija, ta' Tunis. U dan jaqpaw sejrin. Ma sal-Marok. Sal-Marok, u jaqpaw sejrin, ovvja sal-Indonezja, għandek l-Ekwator. Għax ħafna jaħsbu li l-piramidi South America u l-Eġittu bissem. Fil-verità kullum kien mit-Ċajna. Isma, jekk taqbad dan. Araw, nsemmu il-piramidi, semmejna il-piramidi. Umma issa, temmin ġew le dana again. Għax m'hemmx provi, allura hemm line li eżempju ta' Giza da jaqgħu se hemm l-Alġerija. L-Alġerija hemm piramidi iktar. Easter Islands Le Easter Islands li hemm. Jew din iktar l-isfel dawk. Le iktar l-Indonezja. Hemm fuq l-istess line, no? 33 degrees above. Imma eżempju Angkor Wat il-Kambodja huwa fuq l-istess linja. Fuq l-istess linja ta' fuq l-istess linja ta' eżempju ta' Messiku jew ta' qed tifhem. Allura hemm ċertu affarijiet illi dal-aħħar kont qed naqra fuq x'ismu eżempju illi jekk vera u dan ġanejlek dan xi ħadd dilettant sewwa, allura dan malal jgħidlek isma' dak x'il-losset jgħid u għandhom raġun. Imma kienu fatti jgħidu isma' li kif qiegħda mibni Angkor Wat fil-Kambodja sewa hija online ma' portal. Huma jaħsbu l-aljeni niżlu li hija landing zone tal-aljeni. Temminix jew le, that's up to you. Imma ir-riċerka li qed issir. Hemm attività fil-post. Hemm attività ħafna. Tifhem hija dawn bħalma hemm attività fl-Eġittu. Hemm attività kważi għax naqra ħodd imma hemm attività fl-Alġerija. Tifhem? L-Alġerija huma qed jaħsbu li huma landing zones. Issa, temmin xew le, jew tkun bħali li temmen li hemm xi ħaġa barra. Jien ma nemmix li aħna għadha. Affaxxinanti ukoll eżempju li fejn ikun hemm piramidi u hekk dejjem tisma' bl-istejjer ta' dwal.
fuq il-piramidi. Mbagħad tisma' l-istorja tas-Salvatur bidwal ukoll. Isa correlation tal-ħaġa. Jew il-muntanja San Pedro ġew l-Kolumbja. Eżatt. L-istess bidwar, the Lights of San Pedro. Ta' San Pedro, da skem għallaw dwar, skem. Infatti skont skript ta' Steven Spielberg ta' Close Encounters of the Third Kind. Dik hija bbażata fuq dawn l-affarijiet, tifhem li raw San Pedro, tifhem. Fuq dwar li raw f'dik il-muntanja, issa. Tifhem. Jien nixtieq efemni, jien nagħmel riċerka ta' u naqra imma again, provi m'għandix, dan bħal fin-New Year jew meta kien f'Miami. Ma nafx kemm il-Madonna kien hemm pulizija u qalu li kien hemm aljeni għal-Madonna. Issa, jien ma kontx hemm, imma semmi li inti kulħadd għandu sens. Hawnhekk jekk għal ġlieda tara pulizija dan kien fuq 60 karozza għamlu 60 karozza b'żewġ persuni mhux itnejnlek erba' b'żewġ persuni. Kien hemm l-alieni l ħaġa li kien hemm F-18 suduru u F-35. Xi tanker tal-gwerra, SWAT team, mhux il-pulizija. Ma naħsibx li jkun hemm il-pulizija jien. Eżatt, ħaġa jien ukoll. Għax il-pulizija bir-rispett lejhom huma they safeguard us. Shout-out għalijom, safeguard, imma meta jekk kien hemm aljeni, jien ngħidlek u l-Armata Amerikana jew l-Air Force jew hekk jafu jiskrambiljaw l-affarijiet ġets u dan f'minuti, biex mhux sajt sekond, imma f'minuti. U jien ngħidlek li Miami għax waqqgħu it-traffic, vera imma ma jkunx hemm helikopter wieħed tal-pulizija ta' jien ngħidlek li jkun mimli affarijiet. Tifhem, dan kulħadd spekulazzjonijiet. Iġebduha ukoll, iġebduha u jkabbruha. Jiena mindu fetaħda qed nara ħafna fuq alright TikTok illum hija arma li tgħid tisma' tista' tgħid li trid fuqha. Imma hija mezz ta' biex tiffollowja ċertu affarijiet. Ara fuq TikTok u Instagram bdew jgħidu 20 jom 10 piedi u da. Issa kien hemm xi ħadd jgħid għax dawn qablu bejniethom. Imma at the end of the day, TikTok isma' xi ħaġa li tallajt inti ikollha biex ma qażżuwiex 30,000 views. Mela, the next person 5 minuti wara ħajlek, iwa x'jien rajt. Tifhem, x'rajt. L-istess storja jikkopjawha. Tifhem, din bħalma kollox. Din kien każ il-kont involutin fija. Kien hemm program fuq Xara Bank. Sewa fuq il-UFOs. Tidennieh il-Peppi madu ma ġiex. Bħalissa qiegħed President jagħmel kien hemm program fuq Xara Bank. Illi qalu li jisma' u ma jafu li niddelitta fuq prop making u affarijiet u x'nafim. Qalu li jisma' qalu li kien hemm ċertu ħabib tiegħi, Jean Paul, u kien hemm David Paċ ukoll fil-panel. U konna qed nitkellem qal li jisma' nagħmlu xi ħaġa biex naraw in-nies, ir-reazzjoni tan-nies xi tkun. Għatlu għarrajt, għatlu dar. Dak iż-żmien kelli Škoda minn dawk li nfetħu fil-ġemp jisa pjanu. U l-ħabkab staħħu. Li ma jisħnux. Xejda. Ma għadietni mux ma zarajt xejn. Kella ħabkab. Issu jider l-istess issu UFO. Ija, doktor. Bil-grooves. Bil-grooves, eżat. U dak il-ħabkab issu, dak it-tip ta' UFO, tiftakru ta' Jerry Anderson, dak UFO, di stess bħal, ma dak iktar ton, dan jek taraħti dan l-ostja UFO. U kienem da' għall-isma nibnu għatlu x'nibnu UFO, l-ostja għatlu għajt il-ħabkab, murna l-wit tal-mosta niftakar, badna xejdu la string bil-kem tider, xlif, bil-kem tider minn da, u għatlu importanti meta filmjaw, da kien il-direttur ta' Xara Bank, għatlu importanti ċaqlaq ħafna l-kamera, jisek speċi xi ħadd tibża imma jipprova jaqbad il-footage. U għamilnija u ħareġ footage tal-bliħ.
Ora fuq xara bank. It-telefonati li għala Peppi dakinhar, iwa x'dik rajta fuq Baħar iċ-Ċaq, iwa x'dik tifhem. Imbagħad għamlu x'ismu u konna jiena u Jean Paul dak tal-kappell, u rejnihom kif għamilnija. Ma jidellekx li xejn naqra l-bass. Iva, għal-bniedem li nemmen, imma rrit dak iż-żmien kienet illi jisma' jekk minn xi hawn le. Għalajt, ma mbagħad kont ngħidilhom isma' daw ir-rapporti niġbruha naraw minnu vera. Ġbartu għom ma jowle? Le, ġbarnija. Imma l-bicċa xogħol hija din illi ħafna nies illi ikun hemm xi ħadd ġenwin bħalli vera li ra l-affarijiet u nemmen li hawn nies li ra għax jien intervistaj ħafna nies li raw affarijiet sewa li ikunu individwali illi 99.9% ma jkunux iridu jidru għax iżebilħuhom. Għax il-kultura tagħna dok xillos qed jibgħal firmli. Jien għax rajt. Jekk xi ħadd ma jtinix xi ħaġa li ifhem. Sissa tleta minn nistawni id-deskrizzjoni, il-key point, il-fattur li jagħmlu xi ħaġa differenti. Eżatt. Li dik ma ngħidix hawnhekk, jew minn qatt attent xi darba qed. Imma dik hija problema. Għax inti ma nemminx illi għanna ġanajlek, jien bnidem li nemmen, ma tgħidx isma' bniedem li xettiku jew nibda ngħid isma' bil-fors, la mhux vera jeżistu, ma ngħidx hekk. Però qabel kont nemmen bajni għamalu l-ostra, ikun hemm dawl fis-sema, ħammu nara l-ostra ħana x'inhu. Illum irrid naqra illum sirt naqra San Tomas biex il-kliem ikun sewwa. Avoleti jistemma San Tomas. Għala le. Imma qed tifhem. Il-biċċa xogħol li ġara dakinhar li ridna ngħidu kemmi l-affarijiet, kemm in-nies l-immaġinazzjoni tan-nies tiġri bihom. Issa dakinhar tinsiex li ma kienx hawn Facebook. Immaġina l-lum kieku għamilna xi ħaġek, kif faqaw il-Facebook? Le, jien jifqaw l-inbox, man. Tal-bliq. Apparti daw li għodu jitkellmu doppju sens. Amma dik u jagħmlu capitals li ta' farsi qed jagħmlu suggestive. Ma jifqaw l-mobile, dal-aħħar sirt naqbad il-mobile mennit fil-Messenger u għasna tikasu. Għax dik ħaġa oħra. Inti ifhimni fuq għadin, inti sirt magħruf bħala l-bniedem fuq dawn l-affarijiet. Allura jekk xi ħadd ikollu bil-lej ma setax jorqod xarab xarba tal-ostja jew pejjeb xi ġoint tal-alla u jgħidlek x'ħan nagħmel. Le mhux int xi kien hemm xi ostja jgħidlek isma'. Alright, sa nagħmel, sajani ħanibatlu isma' rajt dawl. Għala, għax inti bħalissa qiegħed allora inti dan kull ma jkun ra l-headlights ikun ħaramejjed u ra l-headlights tal-karozza ta' ġifieri. Qed tifhem. Allura bil-fors li ħataqla. Le jiena ifhem. Eżempju daw li kollhom l-esperjenzi li nagħti kasom mal-ewwel fim dawk. Imma eżempju għax ngħid nara kemm xi correlation ma' xi każ ieħor u xi affarijiet oħra. Imma mbagħad ikun hemm min jibqa' jiffittak fuq ċertu affarijiet li jiena tipo jien wan niddeja nuża l-mobile. Infatti dejjem inċempillek, veru? Naf, la. Niddeja noqgħod nżabbabni kteb. Allora jien infatti ma tax nibgħatu messaġġina, inġabru xulxin. Għax jien nippreferi kolli konversazzjoni milli tinkellem. Naqbel ħafna miegħek. Nejso ta' television. U ċertu affarijiet ma jinstemaw differenti fuq tekst. Jien naf nies li ħadu għalihom għax għattilhom tekst u femuni ħażina. Eżatt. Le, naqbel miegħek. Qed tisemmijek darba email. Bat email u għalla sassim ġiddem ħallejt il-capson. U bat dill-email kollha capitals. U xi dan batu li lura is something wrong, is everything alright, xilla la ġara dan. Bat ċempilli, dan minn kien ċempilli għal-isma għalli inti nkazzat fuq xi ħaġa. Għatlu le. Għatlu ġara, għalli għax bat email kollha kapital ġviri għara. Jillin
kas. Nejlek il-verità, ossja, jinħan uqot inneħi il-caps lock. Estra, iġifieri, kemm l-affarijiet fuq social media jinsema ħażin. Barra li kulħadd irid jikkritika. Illum għandna keyboard warriors bla doġġ. No, pjaċir ta' kritika. Iva, importanti. Imma mbagħad skonx kritika. Mhux hekk. Qed tifhem. Ikun hemm nies li jidħlu jgħidlek isma' ħani kritika, ma nafx x'inhu s-suġġett, jara title li ġeneralment ikun misleading it-title ħani kritika. Le ma naqbilx, ma naqbilx, jgħidlek jaqbel. Jena ħadd gost nara l-film tiegħek. Wan għax produzzjoni Maltija hekk. It-tieni ħaġa kif għattu l-karattri u l-mostri flimkien b'dik l-istorja hekk. Thank you, napprezzament. Tad-doluri, men. U rajt element ta' ngħidu jien retro fil-film ta' Kristu. Jena sci-fi antik inħobbu ħafna barra l-dan anka films sci-fi tal-80s għedin għal-qalbi wisien, Anke l-ewwel biċċa meta jibda jkellem il-popa. Xi ħaġa retro, dar retro l-ostja. Le, ma qed tifhem, ara, ħanilek il-verità. Meta tagħmel film hekk, ġiex affarijiet. Hemm ħafna affarijiet, imma ngħidu l-mejn. U kien self-financed. Ġifieri jiena wasal fis-semità li l-mara ma tiddivorzjanix. Għax inti qed jkollok xi ħaġa taħt da u qed tinvesti ħaġa film. Barrek kelli xawt nista' l-sieħbi li għamel ċertu affarijiet ta' leġubijiet fil-ma sens, ċertu effetti. Aħna ridna li isma' ma jistax ikun l-effetti nagħmluhom aħna. Allura morna barra minn Malta. Ġifieri l-unika ħaġa, produzzjoni Maltija pura, imma l-unika ħaġa li kien ħajkonna effetti barranin. X'imdew jitolbuna l-flus tagħhom? Ta' biċċajnejn jinqalbu u jsiru demonju dan. Dik ta' dik il-biċċa li tara fil-film, taf kemm talbuna? 10,000 euro. Ta' dik il-biċċa biss. U nibatulhom dik il-biċċa ta' analis ta' meta. Nikxfu eżempju, il-biċċa dik waħda minnhom, issa dak nibatulhom il-fajl, aħna ħafna mix-xogħol jagħmlu sieħbi, qed tifhem ma tgħidx isma' from scratch. Dawn, isma' aqlibu ilna għal biex nagħmlu dak li jgħidulu movement. Sewa 10,000. Issa dan ma kenniex waħda fil-film jew ma kenniex trasformazzjoni waħda. Dak kemm ħeġina dal-film. Allura mbagħad bdejna u sieħbi meta jgħid isma' irrid nagħmilha. Kerk minn daqshekk. Allura oħriġna issa huwa film li ngħidu Hollywood livell ta' Hollywood le. Mhuwiex. Imma huwa livell ta' independent. Ħadd ix-xogħol fih ta' Kristu. Imma kostumi u l-affarijiet. Kostumi u da, dik oħra kostumi tmur xi ħadd jgħidlek so much. Imbagħad taqbad xawtaw tal-mara bdiet qabad. Tagħmel il-kostumi l-ewwel net riċerka fuq l-internet fif kienu l-kostumi bewieħed u ieħor u da. Kif tlestihom tħithom kollha qed ngħidu 45 kostum. Taħraqhom, tqattaħħom, għala, dan ċeħel Madonna. Mela inti ħatamel film li għamlu xahar, għax dan bbażat fuq Sant'Irmo. Għamlu xahar fl-aħħar jumejn ta' Sant'Irmo. Għamlu xahar f'Sant'Irmo jaqlaw dak il-balal kollha, dak il-xismu ekel xejn kulħadd ibullu jħara taħtu u toħroġ amazed by the cartoon. Ma tagħmilx fucking sense. Allora x'għamlet? Għamlet kollox x'ismu authentic f'dak fuq ir-riċerka li għamlet, mbagħad qatta, aħraq, imla d-dim. Imma dedikazzjoni, make-up, dedikazzjoni. Qed tifhem. Dik ix-xena ta' meta
tal-bidu ta' Santiermo hemm ir-raġel kien miksi kollu jisu demmu affarijiet oħra mhix imbarazz. Mhijiex ta' Dak mhix veru. mhix veru dak ta' mhix veru. Kostja. Iva, għax issa again aħna ma kenniex dik il-fakultà li kollhom Hollywood li għandhom ta' parsi dirt jew ta' imma tit bil-kwantità. Jien ma konx naf li tħobb tinxtara wkoll. Spiega ħieħ. Għax Welzu kien servejer u l-investigatur għarfu u xin l-investigatur li ħarri saqsi jek jafux. Għallu mela, għallu dana u tlabtu l-flus inti. Eżat, mela. Jena għalla dan. U kif spiċajt? Spiċajt? Il-beja. Ħarami. Eba fimċet nejlek. Dan huwa kollox self-funded. Kif rajtek hekk fuq l-iskrin tara kemm mukraħ went sublanuċċali. Ma kont nara xejna. Għattejta għalla ki kont nara da. Ma xħat marit jinżillek, hemmhekk, ħadd marit jinżel ġolil. Ma tijomx tort. Jiena ma ħassejx li kien ħaqqabbat attur għal-ofstanar biex jinżel dak il-ħmix ta' ilma. Dan il-maqiet ġa ġibjun u laħu kienem kerk u għekut nejru sanamlu għatlu meċ ta' ħan għamela jien. Allora s-speċi għamilna minn ofstanar ġi ġurnata għax il-filming dik li għandu, Mirko jista' jgħidlek fil-li tmur għal nofsi għal tispiċċa ġurnata. Għatanna d-dawl grazzi għal-Ministru. Jew, eżatt. U għambat għadda ħan għamela jien, meċ ta' għamel. U ridna nġibdu xena li nispiċċa li ġibditni il-bellija. U allura ridna nifilmjaw kollox. U bat li ġibditni il-bellija fl-axħar għala xinni xan xarrab. Ma għandix kostum jħor li nejt isma. Għanu għot jaw nkella għanu għot ninġef jaw li għettife. Allura għadna issa ċans. U stja erbatna xismu ġibduni ġibda tal-ostra u plaħ. U ħarġet. Thankfully ħarġet tal-ostja. Tal-ostja vjara, ejwa. Għax istja, imma il-ħmiċ li kien fiħa ġdan il-maqiet ilu għal-madu minn żmien il-70s, Ostja. Ejwa. Allora, kif tinżel, u kif taraħ ċar, tgħid l-għarra, kif tagħmel pass, ħama. Ħama, imbaraztiela. U nejlek il-verità ma kien hemm xi ħadd mill-kru tal-qbewla għax kien kiesa ħassja. Ma bdejtux tibżgħu li ħejġu l-bellija. Jien ma tlax bewla għax naħseb il-prostata qalet oj. ċeklosta, għalli fejn bulaw. Ma fejn xit ngħidlek man. Film tal-ostja, ħeġġeġ in-nies li għandu jerġa' jkun fis-sinema hux. Issa ħajkun, hopefully ħajkun il-gallerija issa, bħalissa għaxet inkun ċar, bħalissa qed jintwera barra u ħajkun jintwera f'ċertu festivals barra. Imma ħajjarġa jiġi kun Malta għal ċertu żmien qasir ġa gallerija. Kif dan jarġa' jmur barra minn Malta u x'ismu. Nixtieq ngħid forsi hemm min ma jaqbilx miegħi, ma nixtieq ngħid grazzi l-Leiden. F'dak is-sens, mhux qed nagħmel xi reklami jew hekk. Imma għax Leiden kienu għalulna minn Leiden qabdu promotjawh ta' veru, tal-li għamilna ħafna mill-promo aħna, u huma għalulna minn Monday sa Friday. Għax għandhom ġiex film su tagħmel sens, għandhom dak iż-żmien kellhom Oppenheimer u Barbie. Qed tifhem mhux tħalltu mal-film tagħna. Qabdu ċempluna għalulna isma' hemm rekonsenza mill-nies u dan, isma' ħantukom 3 ijiem oħra. Thank you, aħna ma tlabniex. Ġifieri dan, u f'dawk it-3 ijiem marru n-nies qed tifhem. Infatti morna hemm x'ismu l-Leiden għaltilna ta' veru qed tifhem, allura tibda tgħid mela n-nies iħobbuhom dawn l-affarijiet. Għax iħobbuhom. U tibda tara kemm għax inti tgħid tisma' dan mhux tifhimni x'ħażin, mhux drama, jien drama nħobbha qed tifhem. Imma xi ħaġa totalment differenti. Issa
narġa' ngħidlek l-special effects għamilnihom aħna u ħdejn tibda tara ċertu affarijiet fuq it-television. Ħassejt li special effects huma tajbin ħafna. U dal-aħħar rajna xi ħaġa fuq Netflix tgħid il-la Rinna jiffaxxinawni dawk is-CGI li jużaw tal-Bollywood. Dak xi darba nagħmlu jieħ ta' Bollywood niġru hekk. Malta u d-daqqalna. Tifhem, imma ħadd peċilli għoġbok. Bħal ħafna nies ta' qaluli. Kollet nigdeb li ngħid isma' dan kien jgħid ikun hemm xi kritiku jgħidlek isma' naqbel, why not? Forse mhux biex daqshekk, għala le. Le, jien ġobni u kollox, ma taf li ġieli noqogħdu nitkellmu bejnietna, jien kont nagħmlu hekk. Eżatt. Ma ġest idejat. Eżatt, imma le, jiena. Speaking of li noqogħdu nitkellmu bejnietna, ħansaqsik xi domandi importanti bħalma nsaqsilek is-soltu. Bil-qalb kollha. Ħanibdilek b'domanda. Bil-qalb kollha. Taħseb li min jiġri wara l-fenomenu joqgħod ifittix wara l-fenomenu jkollu konsegwenzi żjiena? Ħanejdlek il-verità kollha. Fl-80s, fil-bidu tal-80s, jien kif għatlek konti fissa, inti tafni, jien konti fissat fuq daqo konna 4 minn nies illi konna fissati bl-ikra. Detru l-ġeċemiteri, isma mikra u l-fatat, bum, morru da. Jien ġiex affarijiet nistanejt, konsekwenzi ħżina qatt ma kelli. Però, having said that, meta mort infittxu il-fenomenu qatt ma rajtu. Jien naf nies li jaħilfu li rawh u nemminhom għax ikun hemm min ma temnux imma jkun hemm naħil illi dan. Imma meta mort fuq dak il-post ma rajt xejn u mort f'ċertu ħin, ċertu dan, ma rajna xejn. Morna biex nipprovaw naraw da ma sibna xejn. Issa, jeżistixxew le ma jfissirx li ma jeżistix. Just nemmen, forsi tnejt ħażin, imma just nemmen, illi if you go, jekk inti sejjer biex tfittxu l-oġġett, isek speċi hemm dik in-naqra li ma temminx. Allura ma taraħx. Nerġa' ngħidlek jien nemmen, ta' tifhimniex ħażin. Imma tfittxu, allura jista' jkun eżempju li l-fenomenu jkun jagħmel display uniku għal dik il-persuna. Jista' jkun ukoll, mela. U nerġa' ngħidlek fejn kif bdejna fil-bidu, jista' jkun il-persuna ikun f'momenti vulnerabbli. Infatti ħafna każi huma jkunu momenti vulnerabbli. Eżempju, nerġa' ngħidlek, mittilhom xi ħadd vera maħbub tagħhom u dan. Tgħidli letteralment wara minti xed taraħ kien hemm waħda tgħid miet ir-raġel ta' ħada. Miet tikellmek u ment nara xejn. Immi tant kien hemm bond. Illi ħataraħ. Jiena ma rajt xejn. Kien hemm każ illi jaqpaġa dan illi ta' post care worker tela ġa lift u kien hemm tifel. U għaltlu, u din veru ġrat, it-tifel ma nafx jekk, imma tant li spiċċat naqra miskina ma tant. Illi telat u għaltlu inti fejn sejjer, hawnhekk biex nintaqgħu minn missier, u dik orajt titkellmu. Kif fetħet il-bieb u dan u daret biex tgħidlu inti għalaw ma sabet xejn. Dan flift ta' ma tgħidx ġadar, tgħid telat tara x'mort tiġri wara ma sebtux, flift. Dbelħed, għaltilna morna biex naraw dan, xejn. John Bandi għandu storja wkoll kien ġie rrakkontaħħa hekk, ġifier esklusiva kienet taraw. L-istess għaddew sentej u kellu konverzazzjoni ma' dil persuna. Ġifieri kif kienet Mirko? Għaddew sentej ux? L-ewwel kellem il-darraġel. Kellem il-darraġel. Xarej għaddew. Xarej. Insomma, għaddew xi xarej u intaqma t-tifel ta' del-persuna ġifieri għallu x'intettejt għallu missieri mejjed. Ġifieri. Ara x'bond. U nemmen ta' għaw minnhom jgħidu għax iwa l-imħabba naħseb jiena nħoss li l-imħabba hija bond qawwi. Jekk inti tkun vera tħobb il xi ħadd jew vera dan, naf ċert li ħajkun hemm ħajkteb jgħidlok x'il-lostja jgħid u dan x'nemmen jien.
il-bond hija kbira. U għaw min jgħidlek isma' għandna nies li eżempju telaq xi ħadd u baqa' llum li mhux fissat, ma ngħidilix fissat, hija mħabba. Illi jastra jikteb u dan u isma' jimmissjaħ ta' veru. Għax hawn min eżempju ħaġa ħażina le, anzi kważi ħaġa tajba. Hemm min wara sentejn jiżżewweġ biex dan. Good, għax dak huwa terapija tal-bliħ. Imma hawn min li tant ikun hemm bond qawwija illi jaqpa' sakemm imut illi tgħid tisma' dak kien my soulmate, alla jaqpa'. Issa jaraħ xi hawn le, nemmen li jaraħ. Jiena mhux sa naraħ żgur, avolja ħajkun ħadejja, għala għax hemm il-bond hija kbira. Again, hawn min bil-garanzija meta ħjaraw dan ħajdulek dak xi losti qed jgħid. U ver, naqbel magħhom għalli jista' jkun. Imma diskutu teorija, xejn fatwali. Jena, meta tkun dik li bil-Malti ngħidula fissat fuq xi ħadd jew xi ħadd fissat fuq hekk u jkollkom ħajja. Issa dan mhux qed nitkellem jien reliġjon anzi taf biżejjed għax huma jgħid qed tifhem. Imma at the end of the day nemmen illi ngħidula mħabba. Il-bond tista' tkun ħafna affarijiet, tista' tkun spiritual bond, tista' tkun da. Illi għastja nemmen illi jara ċertu fenomeni iva. Nemmen ħafna. U toġbok it-teorija tiegħi li dejjem nirrakkont ngħidlek jiena li daqqa il-pjano, daqqa il-kitarra li biex ibeżza n-nies. Jiġifieri daqqa jidher il-UFO, daqqa jidher il-ħares, daqqa jidher hekk. Inti temmen fija? Jiena nemmen fil-UFOs. Mela jien nemmen li inti temmen. Allura inti ħatara. Palma jien nemmen ċertu affarijiet illi iva jeżistu l-affarijiet. Issa, nerġa' ngħidlek ħammorru nfittxu. Jiena m'għandniex nemmen fil-ħiers hawnhekk, mhux m'għandniex nemmen. Le, mhix hekk. Għax il-kelma tista' maħżin m'għandniex nemmen. Jiena nemmen li l-fenomenu jkun uniku għal dik il-persuna. Eżatt. U dik sirt nemmina bl-kraħjien. U għalek tajna minn ċertu affarijiet fl-ma sens. Illi mur infittxu, għax jekk inti rajtu inti, that is your own special thing. Jekk raħ poplu kulħadd, għandi ċans naraħ. Ma jekk ratu persuna waħda u tgħid isma' tgħid li dan tat-tifel x'għandha x'jaqsam ma kellu x'jaqsam magħha, x'kella dik il-mara? Forsi kellha qalba tad-deb. Forsi kella ħassu jekk hemm fenomenu li ħassu sejf. Maħħa, qed tifhem. Jiena aktar napplikaħħa għal Cosmic Trickster, il-Cosmic Trickster jaħdem jew itik naqra comfort imma jintriggeri għalek xi ħaġa biex tkun kurjuż. Bħal meta jidhru l-UFOs u bħal meta jidhru figuri reliġjużi. Sawa, u mbagħad itik l-element tal-biża fl-istess ħin. Jew itik element ta' biża tad-dread, iktar tad-dread ngħidu hekk ta' qisu speċi bħal poltergeist u hekk. Eżatt. Fim? Imma eżempju li taħsejjes u hekk naf minn esperjenza u affarijiet nieqsa u dwalijiet. Jiġifieri jkunu tnejn minn nies mhux persuna waħda li esperjenzaw del ħaġa. U tipo xorta, mbagħad pereżempju jidħol xi ħadd joħorġu d-dar u ma jesperjenza xejn. Jiġifieri għalhekk ngħid pereżempju il-fenomenu jkun imqabbad pereżempju ma dawġiex persuni. Jgħid para llum ħandoqqu l-kitarra. Jkun poltergeist ħsejjes. Dik it-teorija tiegħi. Jista' jkun eżempju dan mhux qed ngħid tikkomunika, imma in a sort of sense tikkomunika miegħek bil-kitarra. Għala, xinti da. Issa jekk jiġi fuq jgħidlek, sajjen kif inta l-ostja, jew tibgħatu tieħdu, jew kella tgħid il-lara daj xillu. Ew forsi tikkomunika miegħek. Le, jiena eżempju sibt correlation, eżempju jiena meta ħadd l-interview ta' dak li jara l-affarijiet fl-għala u li kont rajt il-UFOs miegħu, jisu il-perception hija li hemm bżonn narfin fuq id-dinja biex ma nkissruhiex. Fimt? Tħares li ta' ġuża mifsud l-istess hawn Malta qed nitkellmu. Issa dawn nies li jaħdmu l-għala.
nafx ħaddieħor li ħadem l-għalqa milux bot diqat ta' naħseb Mirko x'għad minnija ta' dik il-mara tal-għalqa li daħli tal-orb ġo dik qatmetnija. Darba kont morġu post mux ħansemmi fejħa. Insomma, di l-mara xwejħa teħx ġo għalqa, daħlet dil-orb, ġo bibtaħħa għal-barra u għekċina, fim, dar id-dawra ek, u reġet ħarġet dil-orb. Jalla, ejwa, ek kienet. U tipo, millux bdejna nara podcast u battilu l-Mirko, u x-l-istess ħaġa Mirko, bħalma spiegajt li. Ġifiri, di mandiġ internet. Le, appuntu. Appuntu. Il-ħaġa, anki dak tal-għalqa, jużaħ l-internet ma permess ta' xaħti. Dan bħal-matlek tal-80s. Tal-80s konna morru nfittxu ma kienix internet, ma għandix idea. Ġifieri ħafna mill-każi kienu ver, dan ma marx fuq l-internet jgħid ħanoqgħod nibilgħu naqra f'sormi ħa. U dan ma kien hemm xejn. Ra dawl. Dan ġenwinament ra dawl. Jien għalhekk tixxi ħanemmena ta'. U kien hemm ċertu fatturi, per eżempju l-ewwel tal-qulqtates. Mbagħad pereżempju it-tifel ta' dima li saqsil taħdejhom fuq il-qtates u qallu anki n-naħal telqu. Ġifieri xi ħaġa stramba. Wenz. Ejli. X'taħseb dwar il-UFOs? X'taħseb li huma, x'taħseb għan xi jiġu hawn? X'taħseb jiena x'inhi dil-ħaġa li jidhru ma jikkomunikawx? Dakem ħafna questions għaw ħafna minn jimmen li UFOs as such huma affarijiet militari li superpowers bħal l-Amerika u China mhux billi superpower l-Amerika biss. Ma jispjegax ta' żmien l-antik. Mhux l-istess superpowers kien hemm iċ-China. Ir-Rumani. Le, okay, all right. Issa, għandek ħafna affarijiet. Again, jien xorta nemmen illi forsi għaw kreaturi iktar intelligenti minna li ġew għaw fid-dinja u jaraw xem u xkif u xfatta. Issa, nemmen li forsi ġew u jgħidlek isma' dawn mhux daqshekk intelligenti, daqsna fi żmien Rumani jgħidlek isma' mhux wert il-ħasel. Imma, eżempju, kien hemm magazine f'xi 86-87 The Unexplained. Dan kien jaqbad, eżempju, affarijiet li bħal li kolħat għadhom jistaqsuhom sal-lum. Il-piramidi kif, eżempju, kien hemm każi li l-piramidi perfetti illi bil-computers illum ukoll marru xi 1 centimeter off. Sewa, għasib wara kif dakina issa ikun hemm ħafna minn hemmen illi ġew l-aljeni għamluhom min jemmen li aħna hija parti minn sistema ta' aljeni li krejawna l-aljeni. Tipo l-idea ta' Prometheus. Ġew hekk qed tifhem. Hija fenomenu illi l-UFOs hija fenomenu tantu vast illi ma tantx tista' taqba as such. Ir-riċerka qiegħdem. Imma r-riċerka konkreta qatt m'hemmx. Dan tar ħafna eżempju bħal dan Ancient Aliens u da li x'jaħsbu u tagħmel sens illi dan imma mhix konkreta. Issa inti temmen li hawn xi ħaġa iktar superjuri minna? Jew għall-inqas naqra iktar superjuri minna? Nemmen. Temmen. Biex ħarġu ir-realtà l-pjano l-majk qed nitkellmu hawn. Xi ħaġa fucking stramba. Eżatt. Kombinazzjoni? Eżatt. Issa jiena nemmen ukoll illi dawn ġew. Dan kif għatlek dik tal-piramidi tal-Kambodja u tal-da. Dawn għandhom forsi naqra ħjar teknoloġija minna li jgħidu isma' ikkrejaw landing strips. Issa, da landing strips, aħna għanna l-airports, tarmac, dwal u nillandjaw. Sawa, dawn forsi it-tempji tagħhom il-spaceships tagħhom
edin mod li jużaw dawn it-tempi jew li aħna ngħidulhom tempi għax dan. Falta Stargate. Eżempju, at the end of the day, it-tempi x'inhuma? Tempi ħafna minnhom għaqta tal-Kattoliċi whatever. Ħafna mit-tempi huma jadorawhom għax raw xi ħaġa fihom. Fil-post. Sewa. Allora dan Palma ta' jagħmlu xi niċċa fl-antik fejn kienu jaraw id-dwal. Eżatt. Raw il-Madonna. Eżatt. Dan bil-garanzija li raw dak kien film ta' kulħadd jien niftakar l-ommi ħadditni naraħ tal-Ordes jew da ma ġabux il-Madonna sax ġabu dawl u outline. Okay. Imma mbagħad kien hemm xi ostra qal dik il-Madonna. Imma taf xert li il-Madonna. Qed tifhem. Tara jekk nara palma rajt jiena xi ħaġa teknoloġika. Eżatt. Biex tiġi tagħmel cloaking, jiġifieri tisparixxi mbagħad tixel. Qabel ma tisparixxi tixel kif bdiet. Għadna qatt ma rejtek il-video. Le. Issa nurjulok bl-awdio. Għax moħħi ma setax jikkompjutja xi lost qed nara men. Issa ħafna. Din ħanilek vera xi ħaġa li m'għandix eżempju fil-90s kien hemm anime Guyver, Bio Booster Armor, Guyver. U l-idea ta' Guyver kienet illi tinħarġ bl-idea illi n-nies tad-dinja ġew, l-aljeni ġew u ħolqu il-human race. Din kienet l-ewwel darba u kulħadd għamel kontroversja fuq u kif jista' keda. Hence ħareġ Prometheus. L-istess ħaġa. Issa, veru jew le, ħadd ma jista' jgħid. Imma hawn ċertu affarijiet, hawn ċertu li jgħidulek isma' il-UFOs jista' jkunu bħal Battlestar Galactica li huma nies li huma avvanzjati minna f'dar kienu fid-dinja telqu jgħixu x'imkien ieħor u raġgħu ġew lura. It is science fiction, it is. Imma xejn provi jgħidlek li le. Jien l-insib strambajja, eżempju, aħna f'40 sena minna pass nisparaw bil-kanun normali, għal-bomba nukleari, f'40 sena. Issa tjedu li bniedem għandu fuq 300.000 sena. U xekket jgħidu. Mela għandu 300.000 sena dal-bniedem, allura dal-axħar sar teknoloġiku. Jista' jkun li konna avvanzati ħafna. Għala xi kataklizmu. Infridna. Hence min jgħidu l-Inkas jew l-Eġizzjani propja rħila llum hawn ħafna proof tal-li imma eżempju l-Inkas kienu teknoloġiji li f'daqqa waħda sparixxew. No trace. M'hemmx jekk tmur Messiku m'hemmx discendenza tal-Inkas. Qed tifhem. Issa dan huma facts li jgħida. Tant niġu 4 tim oħra nsibu għal discendenza tal-Inkas. Qed tifhem. Il-biċċa xuha li dejjem saret hekk, il-bniedem tantu teknoloġiku jilħaq threshold. Kif jilħaq dik it-threshold? Jarġa' jaqa' lura. Tgħidli fl-imma sens. Type 1 civilization, okay. Eżatt. Jarġa' jiġi type 1 civilization. Kif sejra d-dinja llum bin-nies tant ġew they rely on a lot of things li huma speċjalment teknoloġiċi. Barrek għandek dawn il-woke people għandek ħafna da. Illi at the end of the day da ħajilħaq threshold. Issa kif ħanarġaw niġu back to civilization 1. Dik ma tistax tgħid, dik hija gwerra nukleari. Ne, hawn ħafna min jgħidlek le, imma kif sejra d-dinja llum? Kataklizmu. Alla ħares, ġifieri ma. Jekk għat nota li UFO se timorru ħafna fuq postijiet fejn nuklear. Qed tifhem. Fenem ħafna affarijiet tara sightings taqra f'ċertu affarijiet illi m'ilux kien hemm dan jekk hix vera jew le. Forsi lejn Russja, Ukraine, affarijiet li huma hot bħalissa. Fi-żmien is-Sirja, fil-gwerra tas-Sirja. Jaraw ħafna da issa. Waqgħu wieħed. Issa jista' jkun. Imma jista' jkun illi tkun teknoloġija tista' tkun teknoloġija Amerikana. Jew Ċiniża għax dan kulħadd jgħidlek l-Amerikani wow the best u dan. Fair enough, imma
Iċ-Ċiniżi ma tixtarmijom, għax dawn huma t-teknoloġija tagħhom. Huma open li għandhom studju fuq il-UFOs. Open, le, appa. Mbagħad issib il-Ġapan jekk hemm l-aljeni aħna ma nirrikoxxunhomx. Jien nemmen li l-UFOs kien studju, qed isir studju. Sewa dan bħal famuż H.G. Wells meta kiteb War of the Worlds. L-ewwel versi tiegħu sewa we were being scrutinized. Dak huma kif jibda War of the Worlds dawna. Tibda imma l-film. Sorry, il-ktieb l-istess affarijiet li jgħid il-ktieb. Iġifieri dawn. Jekk hawn xi ħaġa superjuri iktar minna, taħseb li ma tistudjanix. Semmina l-Amerikani superjuri iktar minna. Taħseb li ma jistudjawniex. Inti taf kemm tħall dip fiha l-ħaġa? Li nipprova nibda studju sura ta' nies. Stramp kif jikkomunika, kif jinterrektja ma' bniedem, stramp ħafna. Nirringrazzjak Wenz mela. Xejn nispera ma ħadna rasħat u nispera li ma joffendunix ħafna. X'għandek għall-futur Wenz? Futur, xi ħaġa dejjem ikun hemm in the works. Għanna xaħġa ġeja dal-waqt. Għanna xaħġa dal-waqt, ta' veru, sieħbi. Xaħġa ta' veru. Imma parti dik għandek xi films jew? Biex ngħidlek il-verità, naħseb li għandna jew film jew series, imma naħseb iktar film. Naħseb iktar film ma' xi ħaġa li filmi sekspeċi iktar toħloq ma tkunx daqsek ristret li toħloq l-immaġinazzjoni tiegħek u tal-dan u tnejlek bis-saħħa ta' ħafna nies li jekk mhix problema għalik nirringrazzjahom ta' nies ta' veru bħalkom bħalek u bħal dal-Madonna li ma jridx jidher qudiem it-television. Qudiem il-dan jabal. Jidher ta' issa jeditjana jew jeditja. Ħalli ma jeditjaħħiex, grazzi Wenz. Xejn, tal-bliħ men, tal-bliħ. Thanks u qed tagħmel xi ħaġa vera tal-ġen. Onestament. Qed tagħmlu. Eżatt, għax mingħajr dar raġel. Le, onestament. Arraġvi. Lejba.